Il-resenja li ħasset l-Onorevoli Farrugia Marja Mikella tagħti il-għajta awgurajtilha għal futur nemmen li hija għażliet li wieħed irid jagħmel matul il-ħajja politika ta' persuna nirrispetta ħafna. L-għasa di Dr. Farrugia u jien ħares il-bundin. Dr. Kelkom wara li tħabret l-aħbar bażikament. X'għajtlek ma' Dr. Farrugia? Dal-istess sentiment ispermejna. M'hemmx akrimonija bejnietna, she's a free thinker u tgħid dak li taħseb, in I'm a free thinker u tgħid dak li naħseb. Do you think this damages the Labour Party in any way? Fimni huma affarijiet li wieħed jistenna huwa formalizzazzjoni ta' stat ta' fatt li ilu għal ftit żmien ukoll. Komdu biegħ. Qatt ma nkun komdu, fimni anke n-numri fil-Parlament huma dak li huma, jiena ħares il-qudiem biex inkomplu bil-maġġoranza sodha li għandna biex inxilhom. Però Prim Ministru. Ma smajt nwiċ, kif ħatejt li jeferru? Pero smajt l-ħar bil-ħar s-sennan, għasem t-sijab fuqa. Tiftaħar bil-maġġoranza li għatandu l-gvern laburista, pero ċortu għadha ma t-istax n-nira l-fat li miex ħadha għal, jinti jirrezenja għalek deputat wieħed. Ovvijament il-Partit Laburista ħar iġba elettorali mill-fat li kien jirrezenja u ma kienx qabel mal-Partit Nazzjonalista fl-ħar leġislatura deputat wieħed, issa rrezenjat deputat tal-gvern. Ma taħseb id-dinja turja ta' sfiduċja fil-gvern li tmexxi inti u l-politika li qed tmexxi inti? Ġiet rispressjonata l-riżultat elettorali x'il-Partit Laburista matematikament kien wieħed minn fuq, issa x'kien irreżenjat l-Onorevoli Giovanna De Bono sa kemm ma tiġ tgħid. L-Onorevoli De Bono mhux veru irreżenjat mill-Partit Nazzjonalista, jiġifieri l-maġġoranza qiegħed. Grazzi ħafna.